Mela, fost il-ħafna messaġġi, mistoqsijiet u kommenti, kultant nirċivi xi kritika wkoll, ma importax, aħna mhux bil-fors naqblu f'kollox u dejjem, anzi, nistgħu ma naqblu qatt. Allura wieħed qalli hekk, qalli jekk tnaħħi l-ħrejjef mill-ħajja tan-nies, niġu neżistu biss u mhux ngħixu, għalli jista' jkun li qed tgħid il-verità, imma bla ma taf qed tagħmel ħsara kbira fuq ħafna ħolm ta' żgħażagħ li għadhom jibdew il-ħajja. Mod ikompli jgħid xi drabi fil-ħajja ħsieb jista' jagħmilna ferħana u ħsieb jista' jġibilna dwejja. Qed ngħid dan kollu biex nipprova nfehmek. Father Christmas akbar ma jeżistix, imma kemm konna nimmaġinaw meta konna tfal, ommi ħallitna nemmnu fih sakemm kellna 12-il sena. Neħħihom u jifdal biss id-dwejja tad-dinja u nibqgħu nistaqsu immala qed ngħixu. Naħseb li dan il-ħabib tagħna għandu żball. Il-verità għandha l-kruat tagħha, ma fiha ħafna sbuħija wkoll. Nħarsu lejn it-twelid ta' tarbija, inħarsu lejn is-sema u lejn il-pjanti, lejn il-baħar, lejn univers enormi, lejn imħabba u sagrifiċċji li jagħmlu n-nies għal xulxin, il-kulturi differenti ta' pajjiżi differenti, ix-xenarju sabiħ li għandu kull pajjiż, il-muntanji, l-ibqa, ix-xmajjar, il-lagi u l-binjiet straordinarji li jagħmel il-bniedem. Għaliex għandna naraw biss l-ikrar? Il-kruat tal-gwerer jiġi minn dawk li għadhom jemnu fit-territorjaliżmu assolut u dawk li jħossuhom superjuri għall-oħrajn. Dawn jibbażaw fuq xi twemmin jew mitoloġija tal-qedem. Il-kruwa tal-kriminalità ġejja minn egoismu sfrenat. In-natura tagħmel terasa u hemm tibqa' nagħmlu x'nagħmlu, il-mart u l-mewt hemm jibqgħu, naħsbu fihom jew le, nistgħu nagħmlu fuq il-mart li nippruvaw infejqu kemm nistgħu u innaqsu mid-batija. Dan ma nagħmluhx billi noqogħdu nemmnu fis-seħer u l-fantasija, ma billi nkomplu nollu l-livell tal-mediċina u t-teknoloġija u x-xjenza. Kieku bqajna nafdaw fil-ħolm fantastiku, ma konniex nivvintaw l-ajruplani biex intiru l-mobiles u l-internet biex nakkomunikaw mill-bogħod u malajr. Kieku bqajna nemmnu f'dawn il-ħrejjef, ma skoprejniex metodi ġodda ta' iġieni, konna nebqgħu bil-ħmieġ u bil-mart tal-antik, ma konniex neqerdu kważi għal kollox ħafna mart bħal polio, lebra, ġidri, denrqiet, tuberikolożi, ma konniex niskopru l-germ theory u noħolqu l-antibiotiċi u l-vaccines. Il-biċċa kbira tan-nisa kienu jibqgħu jmutu meta jweldu, xi drabi wkoll. Dawk li huma ħrejjef ħajibqgħu. It-tfal diment li jkunu tfal jemnu f'Santa Claus u fil-Feris u fil-ġganti u ma jimpurtax għax l-immaġinazzjoni tagħhom tkun qed tiżviluppa. Imma ta' jikbru ma jistgħux jibqgħu jemnu f'dawn il-ħmerijiet. Li kien għalija mis-sekondarja tfal għandhom jitalmu aktar xjenza u niftħolhom moħħhom fuq is-superstizzjoni tas-seħer, ħirsa u tbassir tax-xorti li dawn mhumiex ħlief f'dal ta' injoranza u superstizzjoni. L-immaġinazzjoni tibqa' importanti, irdu biss niddistingu. It-tfal meta jikbru ftit għandhom jifirdu l-fantasija mir-realtà. Għandhom bżonn jistudjaw aktar xjenza u jsiru jafu l-verità biex nimxu l-qudiem. Għalhekk ħażin nibqgħu naraw dol ħafna sewdi dokumentarji fuq aljeni, fuq ancient aliens, fuq erwieħ, fuq spiriti, fuq Bigfoot. Id-domanda lihom sfortunatament hemm qiegħda, imma se jkomplu jxerdu l-injoranza. U taħseb li dawn il-ħrejjef ma jagħmlux ħsara? Forsi l-astroloġija fil-biċċa kbira tal-każi hija harmless, imma hemm każi fejn nies joqogħdu fuqha biex jieħdu ċerti deċiżjonijiet. Xi ngħidu għal dawk li jittamaw fejqan li ma jaħdimx? U fil-qari tax-xorti dak mhux ħsara qed jagħmlu. U dawk li jabbużaw mill-vulnerabbli li mitilhom xi ħadd u tabar se jkellmulhom l-erwieħ. Jien nemmen ħafna fil-verità, verità oġġettiva u nħossni fid-dmir bħala edukatur li niftaħ l-għajnejn mill-injoranza li qed tixxered bla rażun. Ma tfissirx li l-ħrejjef u l-ġrajiet fit-tiksi mhumiex sbieħ imma huma sbieħ sakemm dak li jkun. Jaf li huma fantasija mhux realtà, il-fantasija hija sabiħ għalhekk sbieħ l-arti, teatru, iċ-ċinema, l-letteratura, l-fantaxjenza, imma rridu nżommu sqajna malaj biex nimxu l-qoddim, rridu nkunu nafu nifirdu r-realtà mill-fantasija. Mela, dan is-sinjur li kitib li nirringrazzjah ta' dibatti dan il-kommenti, napprezza anki minn ma jaqbix miegħi, imma jien inħoss dak li qed nagħmel mhux biex inneħħilkom il-gost, imma biex nurikom li dak li hu bideb u mhuwiex veru u dak li hu tassew huwa sabiħ ukoll. Nirringrazzjakom ma kkatkom xi kummenti batu li email fuq xettiku@gmail.com u jien nipprova nitkellem fuq dawn l-affarijiet li saqsuni. Sadattant sakemm niltaqgħu darba nirringrazzjakom.